il-gvern ma tallem xejn. Ex-qar Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, meta kien qed iwieġeb domandi ta' Net News dwar dak li qed jagħmel il-gvern brabta mad-dil tal-isptarijiet, negozjati li għaddejjin minn wara dar kulħadd. Fuq 3 isptarijiet, il-gvern għal darb'oħra ma tallem xejn mill-istorja u mhux qiegħed jikkonsultana fuq. Ovvjament, il-biża tiegħi huwa li ħanerġgħu niġu fl-istess sitwazzjoni li konna ftit snin ilu li l-kuntratt ħadd ma jkun qiegħed jarah, mbagħad wara noqogħdu ngħidu x'fih il-kuntratt u nibdew id-diskussjoni wara li jkun iffirmat il-ftehim bejn il-Gvern u Stewart. Josef Vella kien preżenti għall-laqgħa tal-MCSD bit-tema ċentrali tkun il-governanza tajba. Ita Vella qal li inutli jsiru l-laqgħat dwar il-governanza tajba u mbagħad jiġu injorati l-unions li jibqgħu mhux ikkonsultati. U dak li qiegħed jinnegozja ma' Stewart qabel ma jpoġġi l-firma tiegħu għandu jara li jikkonsulta mal-imsieba soċjali konċernati ħalli ma nerġgħux nirrepetu l-istess sitwazzjoni li kellna ftit ta' snin ilu. Nkella inutli li noqogħdu nintaqgħu fuq il-good governance jekk il-good governance ma nipprattikawhiex fil-verità fejn hemm suppost li tiġi prattikata. Good governance titlob li l-gvern jikkonsulta qabel ma jiffirma. Josef Vella kellimna wkoll dwar is-sitwazzjoni tal-ħaddiema ta' Stewart li ilhom jistennew li jingħataw titjib fil-kundizzjonijiet u li sa issa baqgħu fejn kienu. Nagħmel l-appell il-gvern biex jaġġel dan il-proċess għaliex ovvjament qed naraw daqsxejn kaxkir tas-saqajn u importanti li dak li ftehmna u li kellu suppost jidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar ta' dis-sena u s'issa għadu ma daħax fis-seħħ jidħol fis-seħħ kemm jista' jkun malajr ħalli nevitaw li jkun hemm azzjonijiet industrijali. Dwar l-importanza tal-governanza tajba u kif din taffettwa anke negozju fil-pajjiż kellimna David Xwiereb, President tal-Kamra tal-Kummerċ. Aħna skoprejna xi tfisser jekk ikollok cracks fil-governanza, jkollok inċertezzi. Aħna bħala Kamra tal-Kummerċ bħalma taf ħdimna ħafna biex ikollna d-dokument li lonċajna tajna lill-Gvern il-Prim Ministru. Sal-ġimgħa l-oħra illonċajna anke governanza tajba fuq il-mod kif jintużaw il-fondi pubbliċi fil-public tenders. Illum looking forward biex nisma' ftit ħsibiet tal-Gvern ta' kif se flimkien naċċertaw wieħna l-governanza tibqa' timprovja. Tal-istess fehma s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja li qal il-governanza tajba trid tkun f'kull organizzazzjoni. F'kull organizzazzjoni tajjeb li jkun hemm governanza tajba, inkluż il-pajjiż, għax huwa wieħed mill-elementi mill-pilastri ewlenin tas-soċjetà moderna li naraw l-affarijiet jimxu sew bħal kull ħaġa bħal kundizzjonijiet tax-xogħol f'kollox. Buġejja qal li pajjiżna jrid jara li jkollu strutturi ta' kontabilità għal kulħadd jekk verament iridu naraw governanza tajba.